Aktar għajnuna l-intrapriżi żgħar u medji. Inawgurat il-BOV Star Plus wara ftehim li ntlaħaq bejn il-Bank u l-Fond Ewropew tal-Investiment. Dan ser jinċentiva aktar nies biex jiftħu n-negozju tagħhom f'pajjiżna għax ser jindirizza l-finanzjament ta' startups u mikro-intrapriżi żgħar Maltin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li kien preżenti għall-inawgurazzjoni tal-BOV Start Plus faħħar l-inizjattiva tal-bank li ser twassal biex l-intrapriżi żgħar u medji joħolqu aktar xogħol u assostna li programmi bħal dawn jgħinu lill-ekonomija u jwasslu biex fil-pajjiż jinħoloq aktar xogħol ta' kwalita. Dan kien konfermat miċ-Chairman tal-Bank of Valletta, John White. Iktar attività ekonomika illi fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tissarraf iktar impjiegi. U naturalment kif spjegajt meta tkellimt, dan huwa l-ikbar settur li għandna f'Malta, il-micro businesses, u allura il-bank iħoss l-obbligazzjoni tiegħu li jgħinhom ukoll biex jiżviluppaw. Kliem li qal ukoll Alessandro Tappi, uffiċjal għall-Fond Ewropew tal-Investiment li kien preżenti għall-inaugurazzjoni tal-BOV Start Plus. Indeed, there will be an impact on the economy, and startup is the most important way to create new jobs. L-intrapriżi żgħar u medji huma rikonoxxuti bħala s-sinsla tal-ekonomija Maltija. Fil-fatt aktar minn 94% tan-negozji Maltin iħadmu anqas minn 10 persuni. Permezz tal-BOV Start Plus ser ikompli jingħata appoġġ sħiħ lill-intrapriżi żgħar u medji u lill-ekonomija Maltija. Wara li 592 intrapriża benefikaw taħt il-programm Jeremy, issa tnieda l-programm Start Plus. Taħt l-Start Plus, l-applikanti jistgħu jisselfu massimu ta' €25,000 b'termini u kundizzjonijiet mill-aktar vantaġġużi.